F'dak iż-żmien il-mulej għażel 72 dixxiplu oħra u bagħthom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmur hu. U qalilhom: il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas qriq, u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu, l-ewwel għidu is-sliem lil din id-dar, u jekk fiha ikun hemm min iħobb is-sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma, għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għal oħra. F'kull belt li fiha tmorru u jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom: is-saltna ta' Alla waslitilkom. Imma l-belt li fiha tidħlu u ma jilqawkomx, oħorġu fil-pjazzett tagħha u għejdu: satrab ta' beltkom infarfru minn marġlejna, u nħalluh għalikom. Imma kunu qafu dan, is-saltna ta' Alla waslet. Ngħidilkom li dak il-jum ikun eħfef għal Sodoma milli għal dik il-belt. It-72 reġgħu lura ferħana jgħidu: mulej, ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek? U hu qalilhom: iva, jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq srieb u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu mhux b'dan ifirħu li l-ispirti joqogħdu għalikom, imma jfirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Dak li kienu rċevew minn Ġesu iridu jadduh lill-oħrajn mingħajr ma jistennew xi ħlas għalih. Ridu juru bl-attitudni tagħhom li l-ewwel interess tagħhom huwa Alla u mhux il-qlieħ materjali. Ridu jisservu mingħajr skopijiet ħżiena, mimlija bil-karità u l-paċi u bis-sempliċità. Ridu jitfgħu l-attenzjoni tagħhom fuq ix-xandir tas-saltna tal-Alla u mhux jiġu mfixkla b'affarijiet ta' inqas importanza. Ridu jivvjaġġaw ħfief, jieħdu biss dak li kien l-essenzjal u jħallu warajhom dak li seta' jiddistrattom biex ikunu jistgħu jikkonċentraw fuq il-ħidma tax-xandir tal-kelma tal-Alla. Kellhom jagħmlu dan ix-xogħol mhux għal dak li setgħu jiksbu minnu, imma għal dak li setgħu jagħtu b'xejn lill-oħrajn mingħajr ma jistennew xi privileġġi speċjali jew xi forma ta' ħlas. Il-faqar tal-ispirtu jeħlisna mill-kilba u l-preokkupazzjoni fuq dak li għandu jkollna u joħloq fina spazju għal providenza tal-Alla. Il-mulej jrid li d-dixxipli tiegħu ikunu dipendenti fuqu u mhux fuqhom infushom. It-tieni, Ġesu qal: il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Hawn naraw verità doppja. Il-ħaddiem tal-Alla m'għandux ikun ippreokkupat fuq l-affarijiet materjali, imma il-poplu tal-Alla m'għandu qatt jonqos milli fid-dover tiegħu jagħti lil ħaddiem ta' Alla dak li għandu bżonn biex jgħix.
inti titlob għal ħidma tax-xandir tal-Evanġelju u tissapportja bir-riżorsi materjali tiegħek? Ġesu jtemm l-istruzzjonijiet tiegħu bit-twissija. Jekk in-nies tirrifjuta l-istedina ta' Alla, ikunu jġibu il-kundanna fuqhom infushom. Meta Alla jagħtina l-kelma tiegħu, din hemm magħha responsabbiltajiet kbar li nwieġbu għaliha. L-indifferenza m'għandix posta hawn. Bil-mod kif inwieġbu għall-kelma, jew aħna favur jew kontra Alla. Alla jagħtina l-kelma tiegħu ħalli aħna jkollna l-ħajja fih. U jrid jaħdem fina u permezz tagħna għall-glorja tiegħu. Alla jaqsam il-kelma tiegħu magħna u jibgħatna biex inxandruha b'konvinzjoni u b'sempliċità lill-oħrajn. Int tagħti xhieda tal-verità u l-ferħ tal-Vanġelu bil-kliem u bl-eżempju tiegħek quddiem dawk ta' madwarek? Mulej, għamel li l-ferħ u l-verità tal-Vanġelu jittrasforma lil ħajti ħalli jien nagħti xhieda tiegħek ma' dawk ta' madwari. Għatini l-inxandar il-verità u d-dawl tiegħek kull fejn immur. Amen.